Il-Gvern qed jipprova jaġġel diversi proġetti ta' toroq mingħajr ma jagħti każ is-sigurtà ta' dawk li jużawhom. Dan ħareġ ċar mill-inċident ta' 3 kmieni wara nofsinhar meta seħħ dak li ħafna kienu ilhom jgħidu li sfortunatament jista' jiġri raġel jittajjar minn karozza tal-linja fil-Baslejn il-ġdida li tinsab fejn il-fera tal-Bank of Valletta fit-triq ix-xatt tal-Imsida. Minkejja diversi appelli li sarulu, il-Gvern baqa' jwebbes rasu, tant li meta saħansitra rċieva l-ment bil-miktub mir-residenti u s-sidin tal-ħwienet matul ix-xatt, meta l-proġett kien għadu bil-kemm inbeda, il-Gvern kien wieġeb biss billi qal lir-residenti u s-sidin tal-ħwienet li lest iżommhom responsabbli għal miljuni ta' euro jekk il-proġett ma jitlestix fi żmien stipulat minħabba l-investigazzjonijiet għall-ilment tagħhom. U minn fuq, wara l-inċident ta' 3 wara nofsinhar, il-kumpanija tal-Gvern li tmexxi trasport pubbliku ħarġet sqarrija li fiha ngħid li qed issir investigazzjoni interna dwar x'wassal għall-inċident. Madankollu, persuni li tkellmu ma' Net News qalu li kien ikun aħjar li kieku l-Gvern ta' każ lin-nies qabel ma sar il-proġett innifsu. Sa dan it-tant u jekk dan ma kienx biżżejjed, il-Gvern qed ikompli jkaxkar saqajh anke f'żona oħra li minkejja li għaddew ix-xhur minn meta tlesta l-proġett għadha ma jisikura xejn. Ftit metri biss il-bogħod mill-post fejn l-anzjan ittajjar it-tlieta, il-Gvern għażel li jċaqlaq zebra crossing minn fejn kienet qabel. Madankollu u wara dawn il-ġimgħat kollha ħafna mill-vetturi għadu mhux possibbli jindunaw mill-ewwel biż-zebra crossing il-ġdida. Dawn il-filmati juru l-periklu li kull min ikun jixtieq jaqsam it-triq isib ma' wiċċu. Dan hekk kif qatt ma hemm l-ebda dwal jew xi forma ta' sinjal ieħor bħal żeba fl-art li jindika ż-zebra crossing. U l-periklu jkompli jikber meta jibda jidlam, dan hekk kif fin-nuqqas ta' dwal li jindikaw iż-zebra crossing, ix-xufiera qed isibuha diffiċli biex jindunaw meta xi ħadd ikun se jaqsam.